Din is-sena l-Festa tal-Madonna tal-Karmnu tal-Belt Valletta li tkun iċċelebrata nhar is-16 ta' Lulju hija waħda speċjali. Mhux biss għax qed tirritorna wara l-pandemija, imma x'qed ikun iċċelebrat l-400 anniversarju minn meta saret l-ewwel purċissjoni tal-festa. Net News għamel żjara fil-Bażilika tal-Karmnu fil-Belt Valletta fejn tkellimna mal-Pirjol Father Alex Cherry. Hija xi ħaġa sabiħa sinifikattiva ħafna illi għal dawn l-400 sena il-Festa tal-Madonna tal-Karmnu saret u xekk b'dan devozzjoni mill-poplu Malti u Awċi. Ma ninsewx li il-Madonna tal-Karmnu hija fil-qalb tal-poplu tagħna, ġifieri nhar is-16 ta' Lulju jkun biċ-ċar meta l-folol tan-nies u xekk jinġabru fil-belt kapitali tagħna fit-toroq tal-kapitali biex nagħmlu l-pellegrinaġġ u nimxu wara l-Madonna. Il-festa kienet ilha tiġi ċċelebrata sa mill-1571 meta l-Patrijiet Karmelitani daħlu fil-Belt Valletta. Dak iż-żmien il-festa kienet tkun iċċelebrata biss internament. Madankollu 400 sena ilu twaqfet l-Arċikonfraternità tal-Madonna tal-Karmnu tal-Belt Valletta u minn hemm bdiet issir ukoll il-purċissjoni u eventwalment il-festa esterna wkoll. Bħalma missirijietna u ommijietna kellhom din l-imħabba din id-devozzjoni lejn din l-om tagħna tas-sema, hekk ukoll aħna nitolbu għall protezzjoni tagħna f'kull mument tal-ħajja tagħna. Interessanti kif matul dawn l-400 sena ta' storja il-purċissjoni ma saritx biss darbtejn, jiġifieri fl-1940 għax kienet għadha kemm faqqet il-gwerra u waqt il-pandemija tal-COVID-19. Din is-sena wkoll ġiet irrestawrata xbija antika tal-Madonna tal-Karmnu li kienet tinħarreġ fil-purċissjoni qabel saret il-vara li hemm illum. Ta' min isemmi li din ix-xbija li ġiet irrestawrata kienet tinħarreġ fil-purċissjoni tal-festa fi żmien il-gwerra, hekk kif il-vara tal-lum il-ġurnata kienet tinstab għalkemm. Il-purċissjoni li ssir kull sena nhar is-16 ta' Lulju hija waħda mfittxija ferm u mijiet jimxu wara x-xbija għażiża tal-Madonna tal-Karmnu illi toħroġ mis-santwarju tagħha fil-qalba tal-Belt Valletta. Din is-sena ġew mistiedna jieħdu sehem fil-purċissjoni għatta fratellanzi kemm Beltin u anke dawk Marjani imxerda madwar Malta kollha.